Il-libreriji Maltin qegħdin kontinwament jevolvu anke bl-immodernizzar fil-binijiet u fl-operat, b'ħidma li hija riflessa b'self ta' kodba mill-membri tal-pubbliku. Ħarsa lejn xejriet fis-snin imgħoddija tindika li l-Maltin Awċin u dawk li huma residenti fil-Gżer Maltin qegħdin jisselfu iżjed kodba mill-libreriji, xejra li ilha konsistenti mill-2014. L-ammont ta' self ta' kodba laħaq il-qofol fl-2019, biżjed minn 1 miljun ktieb jinħarġu minn libreriji Maltin u Awċin qabel id-daqqa tal-pandemija, meta s-self naqas kważi bin-nofs. Ix-xejra fl-aħħar snin reġgħet qiegħda tirkupra, tant li fl-2023 kien hemm 600,469 ktieb li kienu mislufa minn libreriji pubbliċi fil-Gżer Maltin. Għandek ukoll trends ta' awturi ġodda flimkien ma' awturi li huma iktar stabbiliti. Sew bil-lingwa Maltija kif ukoll bil-lingwa barranija, ġifieri fejn forsi aħna konna mdorrijin ċertu awturi meta konna iżgħar. Illum hemm awturi ġodda li wkoll qegħdin jitlu fix-xena. L-iżjed kodba li kienu mislufa mill-librerija ta' Beltissab u anka fil-libreriji komunitarji kienu bl-Ingliż, minkejja li kien hemm matta lokalitajiet li 23 minn 56 librerija pubblika li preferew li jaqraw bil-Malti. Iċ-ċifra l-2023 tinkludu wkoll is-self ta' 58,575 e-book fl-2023. B'dan il-fenomenu dejjem qed ikompli jiżdied. Il-Librer Nazzjonali u Kap Eżekuttiv tal-Malta Libraries Cheryl Falzon qalet li Malta Libraries huma konxi kemm il-ġenerazzjonijiet ta' tfal u żgħażagħ qegħdin jagħmlu użu minn mezzi moderni ta' komunikazzjoni u qed issir ħidma biex il-libreriji Maltin jaddattaw għaż-żminijiet. Biex in-nies ikunu jistgħu jesperjenzaw pereżempju virtual reality, augmented reality, 3D printing, korsijiet ta' tradizzjonijiet u snajjiet li qegħdin jispiċċaw matul iż-żmien bħal pereżempju l-legatura tal-kodba. Kenna wkoll attivitajiet anka fis-sajf pereżempju jkollna programm fej studenti anka talmu biex jagħmlu pereżempju manga, jpinġu l-manga jew kreaw comics. Bħala parti mill-attivitajiet għal ġimgħa dedikata lil libreriji fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tal-Ktieb u l-Jedijiet tal-Awtur ser tittella maratona ta' qari bil-Malti fil-Librerija Pubblika Ċentrali ta' Beltissab. Din il-maratona li matula awturi, librara u kollaboraturi ta' libreriji ser ikunu qed jaqraw siltiet bil-Malti minn kodba, drammi u poeżiji ser tkun qed tixxandar fuq il-pjattaformi diġitali tal-Malta Libraries. Ser ikun hemm ukoll diversi attivitajiet fil-Biblioteka Nazzjonali b'kollaborazzjoni mal-Librerija tal-Università ta' Malta u diversi attivitajiet fil-libreriji reġjonali u komunitarji.